jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Bis-sindki u rappreżentanti mill-Kunsilli Lokali ta' pajjiżna kollha preżenti ġie siġillat qafas ta' ftehim għal iżjed kollaborazzjoni bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsilli Lokali kollha ta' Malta. Dan il-ftehim b'allokazzjoni ta' 10 miljun euro għandu lan li jiffaċilita l-proċess biex il-Kunsilli jimplementaw xogħlijiet infrastrutturali fil-lokalitajiet tagħhom, inkluż xogħlijiet ta' manutenzjoni u dawk ta' emerġenza li minnhom igawdu r-residenti kif ukoll il-pubbliku in ġenerali. Għal dan il-għan fl-ewwel fażi se jitwaqqaf portal speċifiku li se jiffaċilita l-mod kif isiru talbiet għal xogħlijiet fil-komunitajiet. Waqt li d-deċiżjoni finali tibqa' tal-Kunsilli, organizzazzjonijiet mhux governattivi se jkunu jistgħu jipproponu xogħlijiet li jistgħu jsiru. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jibqa' responsabbli għax-xogħlijiet u twettiq tagħhom li jkunu jridu jsiru. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli qalet li l-ħidma ta' dan il-Gvern qed tissarraf fi tkabbir ekonomiku li ġġib realtajiet oħrajn li qed jiġu indirizzati. Bil-Gvern ikun ta' spalla għall-Kunsilli Lokali biex jiġu indirizzati dawn l-isfidi u jitwettqu bidliet imresqa mill-Kunsilli Lokali u r-residenti rispettivi tagħhom. Il-ftehim il-ġimgħa ġie siġillat fil-preżenza tal-Prim Ministru Roberta Bela li sostna kif il-prinċipju ewlieni ta' dan il-qafas u li jkun hemm indirizzar effettiv tal-ħtiġijiet taċ-ċittadini, b'mod speċjali favur mobilità faċli li tgħin l-aktar lill-anzjani fil-komunità u lil persuni b'diżabilità. Inizjattiva bħal dik tal-lum investiment ta' 10 miljuni qegħdin nitkellmu direttament fil-lokalitajiet tagħna bi prinċipju li qaċċatna l-burokrazija. Dik verament xi ħaġa li xtaqt jiena illi mhux biss nallokaw il-fondi, imma li letteralment il-Kunsilli Lokali intuhom l-għodda sħiħa biex b'mod effiċjenti u kważi immedjat jekk għandhom proġett ta' fejda l-lokalità u r-residenti tal-lokalità, intuhom ir-riżorsi finanzjarji u l-għodda biex iwettquh b'mod immedjat. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia saħaq dwar il-ħtieġa ta' viżjoni li biha jkollna bidla fil-mentalità ta' kif inħarsu lejn l-ippjanar fil-lokalitajiet tagħna. Il-proġetti kienu għadhom u se jibqgħu jiġu mill-Kunsilli Lokali u llum bħala Public Works se inkomplu nsaħħu ir-riżorsi tagħna sabiex dawk il-proġetti illi qegħdin joħolmu l-Kunsilli Lokali nwettquhom u nagħmluhom realtà fi żmien li ġej. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet saħaq li matul dawn l-aħħar snin dan il-Gvern kien dejjem minn ta' quddiem biex jismgħu jkun ta' spalla għall-Kunsilli Lokali kollha madwar pajjiżna. Il-framework kon qed naraw li fejn għandek ir-responsabilità tal-Public Works li se hija ċara u definita tispiċċa mbagħad tibda dik ta' Infrastructure Malta x'inhi din hija sinerġija fil-Ministeru ġifieri bejn u bejn segretarju parlamentarju kif ukoll bejn id-dipartimenti u l-entitajiet li jaqgħu taħt il-Ministeru tagħna biex nagħtu xogħol iktar malajr u inqas burokratiku lill-Kunsilli Lokali. Fil-waqt li semmat ta' proġetti sbieħ l-komunitajiet imwet anke b'sinerġija mal-Kunsilli Lokali bħal twettiq ta' spazji miftuħa u riġenerazzjoni tal-wirt storiku, il-Prim Ministru Roberta Bela tem jirrimarka li għaddejja wkoll ħidma favur aktar indafa u se jittieħdu aktar inizjattivi biex f'dan ir-rigward ikollna riżultati mill-aqwa. Dal-aħħar 11-il sena dal-pajjiż fisser illi fih saru ħafna inizjattivi sbieħ favur in-nies mill-implementazzjoni tal-programm soċjali, infrastrutturali, hemm ħafna u ħafna iżjed x'nagħmlu, determinat għandna l-ħeġġa u l-enerġija biex nibqgħu naħdmu.